Insemmilkom Mirjam Kassar minn Reading Tools Malta, il-paġna ta' Facebook, il-paġna illi ħloqt biex fija nuri ir-riżorsi tiegħi tal-Malti. Ħafna mir-riżorsi huma bil-Malti u hemm ftit bil-Ingliż. Illum ħa nintroduċi ftit sentenzi bil-Malti mill-ktieb illi fassalt jiena stess. L-ewwel nett qegħdin naraw il-poster tal-alfabet għaliex il-ktib li qed insemmi huwa bbażat fuq l-alfabet Malti. Għandna apparti din il-poster għandi dan qegħdin naraw is-sentenzi li ħanajt dalwaqt għandna littra A, allura s-sentenzi ħajkollhom fihom kliem li jibda b'littra A. U għandi wkoll stickers, qedtilkom li għandi ħafna riżorsi bil-Malti, stickers bil-Malti, u l-ktib li ħanuża huwa il-ktib Araġejja ix-xemx għalik. Ktib bi 360 kelma, kull paġna fija 12 il-kelma, fija wkoll l-ismijiet u anki hemm l-stickers, sticker waħda ma' kull ittra. Fil-fatt jiena il-ktib tal-stickers hemm l-sticker tal-Anġelu, hawnhekk qegħdin tarawh qudiemkom, Anġelu jibda bil-A u aħmar ukoll, u għandna wkoll l-arloġġ li jibda b'littra A. Il-kliem li użajt f'dawn is-sentenzi huma aħmar, art, antik, artisti, arka, azzar u aħbar. Mela, nisimgħu ftit sentenzi bil-Malti. L-ewwel waħda bil-kelma l-aħmar. Is-serduk l-aħmar iħobb inaqqar, il-ħobs nixef li jsib mal-art. Sentenza li għamilt bl-antik bil-kelma antik. Fl-antik, qabel wasal l-elettriku f'Malta, konna ta' kuljum nixelu il-lampi tal-petrolju. Is-sentenza li jmiss poġġejġu fija, daħalġu fija artisti, arka u azzar. Ħafna artisti binġew l-arka ta' Noè, li kienet maħduma mill-linjam u mhux mill-azzar. U l-aħħar sentenza li daħalt fija il-kelma aħbar hija din. Fil-bibja mqazza insibu ir-rakkont tal-aħbar it-tajba. Mela dawk kienu is-sentenzi tal-lum, is-sentenzi bil-Malti u nittama illi intom issibuhom interessanti. Grazzi.